7 linji tal-ajru li operaw fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kkanċellaw mal-278 titjira primarjament lejn u minn l-Italja. Dan sostnieħ il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Alan Borg li spjega kif dan qed isir bħala prekawzjoni kontra l-firxa tal-coronavirus. Qal li l-aħħar ġimgħa ta' frar tatna toma ta' dak li ġej kif ġejjin xhur ta' sfida minħabba li l-attività fl-Ajruport mistennija tonqos riżultat ta' inqas titjiriet. Il-ħadd filgħaxija l-Malta ħabbret li t-titjiriet lejn l-Ajruport tal-Linate f'Milan ġew sospiżi b'mod indefinit. Min-naħa l-oħra Ryanair u l-Malta Air ħassru titjiriet lejn it-tramuntana tal-Italja. Fil-fatt fuq il-profil tagħha fuq Facebook il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli ħabbret li wara diskussjonijiet uffiċjali mmexxija mill-Prim Ministru Robert Abela b'effett immedjat ħassru t-titjiriet ta' Ryanair lejn Bergamo u Treviso. It-titjira ta' 2 wara nofsinhar lejn Bergamo ukoll ġiet sospiża. Intant fil-knejjes neħħa l-ilma mbierek minħabba l-coronavirus. L-arċipriet u l-kappellani kollha natawlhom struzzjonijiet sabiex ineħħu l-ilma mbierek mill-fonti b'ċirkolari mibgħuta lilhom fil-jum ta' tnejn. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Knisja ħabbret ukoll minħabba t-tixrid tal-virus it-qarbin irid isir fuq il-idejn u mhux fuq il-ħalq. Intant studenti li tkellmu ma' One News qalu li ċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni tagħhom fl-MCAST ġiet posposta wkoll bħala prekawzjoni mit-tixrid tal-coronavirus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.